Fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena daħlu 486 resident ġdid fid-djar tal-anzjani f'pajjiżna. Dan intqal waqt konferenz tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia, hekk kif tħabbar li l-Awtorità tal-Istandards ta' Ħarsien Soċjali bdiet tagħmel sħarriġ ġewwa d-djar tal-anzjani kollha f'pajjiżna. L-uffiċjal tal-Awtorità tal-Istandards Soċjali, Dr. Maria Paċ, qalet kif fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena kien hemm żieda kull xahar fid-dħul ta' residenti ġodda. Hawnhekk tħabbar kif f'Jannar daħlu 87 persuna ġdid d-djar tal-anzjani fil-waqt li frar in-numru ta' dawk li daħlu fid-djar tal-anzjani kien ta' 133 resident ġdid u f'Marzu daħlu 266 resident ġdid. Dr. Paċ qalet magħna x'fattur kien hemm għal din iż-żieda. Kemm l-anzjani, kemm il-qraba tagħhom bħalissa hemm serħan il-moħħ. Il-vaċċin ukoll ir-ratolja ta' nies li ħadu l-vaċċin fil-residenti tal-anzjani l-ammonti drastiki n-nuqqas ta' ammonti ta' każijiet pożittivi wassal għal serħan il-moħħ kemm għar-residenti u anke l-qraba tagħhom. Il-Ministru Michael Farrugia għal kif dan l-istħarriġ qed iwassal biex ikun hemm servizz tal-ogħla livell fid-djar tal-anzjani. Huwa qal kif in-nuqqas ta' restrizzjonijiet tal-pandemija mid-djar tal-anzjani qed iwassal biex jiżdiedu dawk li jidħlu fid-djar tal-anzjani. Qegħdin nagħmlu studju xjentifiku u r-rapporti se jkunu qed joħorġu dak il-ħin stess ġurnata waħda wara l-oħra. Dak huwa l-pjan tagħna biex eventwalment l-autorità tal-istandard kun tista' tibgħat l-assessuri tagħha ħalli jevalwaw x'inhija il-problema jagħtu il-pariri tagħhom jagħtu r-rekomandazzjonijiet tagħhom. Il-Ministru Michael Farrugia qal ukoll kif fid-djar tal-anzjani tlaqmu madwar 97% ta' residenti fid-djar tal-anzjani. Qal ukoll kif il-Gvern qabeż il-mira tiegħu fil-pjan ta' vaċċinazzjoni e kif sal-aħħar ta' frar kienu tlaqmu 90% b'min tal-inqas l-ewwel doża. Intqal ukoll kif Jannar 4388 persuna kienu tlaqmu bl-ewwel doża waqt li 175 persuna kienu tlaqmu kompletament. Fi frar tlaqmu 3117 persuna bl-ewwel doża tal-vaċċin waqt li 5746 persuna fid-djar tal-anzjani tlaqmu kompletament. Fil-waqt li f'Marzu 1968 persuna tlaqmu bl-ewwel doża, fil-waqt li 1841 persuna tlaqmu kompletament. Intqal ukoll kif minn dan l-istħarriġ se joħorġu l-isfidi li ħabtu magħhom l-anzjani. Is-Segretarju Permanenti f'ħdan il-Ministeru, Matthew Vella, qal kif permezz ta' din l-informazzjoni li għandu f'idejh il-Ministeru se jwassal biex tkun żviluppata l-istrateġija f'dan il-qasam għas-seba' snin li ġejjin.